Għal-darbo ħra l-kapsu l-oppozizjoni Simon Busuttil għażel jibqa' fuq musiket meta mistoqsi dwar membri tal-grupp parlamentari tiegħu. Din id-darba l-kwistjoni hija Francis Zammid Dimek. Fl-aħħar ġimgħat ir-riżulta li Zammid Dimek se jitressa l-qorti biex jaffaċċa akkuża ta' qtil involontarju ta' raġel mill-Latvija. Dan b'rabta ma' inċident fil-bini ta' Sieben Hotel fil-Mellieħa fl-2012. L-akkużi kontra Zammid Dimek ħarġu għaliex kien direttur tal-kumpanija u miegħu se jitresqu l-qorti seba' persuni oħra. Il-Malta Today staqsiet il-Busuttil bil-miktub dwar jekk huwa ddiskuti x'din il-kwistjoni mad-deputat tal-grupp parlamentari tiegħu. Staqsew ukoll jekk Zammid Dimek huwiex se jibqa' membru parlamentari u jekk jiex la tħassib li persuna mill-grupp tiegħu tinsab akkużata biqtil involontarju. Il-mistoqsijiet intbagħtu s-Sibt u sa tlieta 40 wara il-Gazzetta ma rċivit l-ebda reazzjoni. Din mhijiex l-ewwel darba li Busuttil li jħobb jipponta subaħ lejn diversi persuni qatt lura milli jikkummenta dwar akkużi fil-konfront ta' deputati tiegħu. Il-persuni involuti akkużati biqtil involontarju mistennija jitresqu l-qorti x-xahar iddieħel.